Il-Kamra tad-Deputati approvat il-budget tas-sena d-dieħla b'nefqa ta' aktar minn 4,000 miljun euro. Il-budget tas-sena d-dieħla se jdaħħal fis-seħħ bosta miżuri soċjali biex ikompli jwieżen lil dawk l-aktar batuti waqt li jippremja l-familji biżla. Fost l-oħrajn, mill-bidu tas-sena d-dieħla l-anzjani se jaraw il-pensjoni tagħhom tiżdied b'7 euro fil-ġimgħa, waqt li persuni b'diżabilità severa u li ma jistgħux jaħdmu se jibdew jingħataw l-ekwivalenti tal-paga minima nazzjonali. F'kummenti ma' One News, il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri innota li l-Parlament approva l-budget ta' pajjiżna wara li kien wieħed minn ftit budgets Ewropej li ġew approvati mill-Kummissjoni Ewropea. Wara li l-budget ta' pajjiżna kien wieħed minn ftit budgets fl-Ewropa fejn ġie approvat mal-ewwel mill-Kummissjoni Ewropea, llum il-Parlament ta' Malta formalment approva l-budget wara li diversi voti anke tqiegħdu għall-approvazzjoni tal-Kamra. Minkejja li ma kienx hemm il-membri tal-Oppożizzjoni preżenti, il-membri tal-Gvern konna kollha preżenti sabiex napprovaw dan il-budget. Camilleri żied jgħidilna li d-deputati tal-Gvern se jibqgħu jiftakru din is-seduta għaliex kienet l-aħħar waħda tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Ukoll illum kienet seduta illi ħanibqgħu niftakru għaliex kienet l-aħħar seduta parlamentari tal-Prim Ministru Joseph Muscat fl-irwol tiegħu ta' Prim Ministru għal-daqstant wara anka, ovvjament, ħadna bidejn il-Prim Ministru ringrazzjajnieh ta' dak kollu li għamel magħna u anka ħadna ritratt tal-okkażjoni. Dr. Camilleri qal li fl-20 ta' Jannar, meta jerġa' jitlaqqa l-Parlament wara l-btajjel tal-miliet u l-ewwel tas-sena, il-Grupp Parlamentari Laburista se jkompli bil-ħidma tiegħu bris il-familji Maltin u Għawċin taħt it-tmexxija ta' Prim Ministru ġdid li se jkollu l-appoġġ sħiħ tad-deputati kollha tal-Gvern. Fl-20 ta' Jannar il-Grupp Parlamentari tal-Partit Laburista ser ikompli jaħdem, ser ikompli jkun maqut din id-darba bil-Prim Ministru ġdid. Hekk kif il-proċess fih dan il-Partit Laburista mistenni jkun lest ikun ħatar mexxej ġdid tal-Partit Laburista u segwentament ikonna Prim Ministru ġdid. Illi minn issa nista' ngħid ikun jew tkun min il-persuna aħna nkunu maqudin u lejalissimi lejn din il-persuna bl-istess mod illi konna u għadna lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.